Inselmilkom u nilqakom għall-ikla tajba u llum fil-fatt l-ikla tajba ħalli tkun ma' stilist, dizinjatur, ħajjat, insomma, artist, il-Gaetano, kif inti? Alright, tajjeb. Tajjeb? Tajjeb, sista. Gaetano, ħanaraw naqra qabel xejn, xi tħobb tiekul? X'inhu dik il-favorit tiegħek għandek ċans li tażel starter minn kursu deżerta, u mbagħad ovvjament tirrispondi l-mistoqsijiet kollha. Għandek il-menu tal-aroma, x'se tagħżelek bħala l-ewwel platt? Starters garlic bread. Alright, garlic bread. Ili ma neħu garlic bread jien. U main course? Spaghetti bolognese. Spaghetti bolognese u deżerta. Dessert, chocolate cake. Alright, chocolate cake, tajjeb. Tajjeb ħafna. Mela, għandi setta mistoqsijiet importanti tirrispondi kollox inkella naqsu nibda naqqas mid-deżerta. Ħażin. Mela, kulħadd jafek bħala stilista, bħala ħajjat, imma parti dan Gaetano minnu għax speċi li nafu fuq hekk dak l-iktar. Gaetano bnidem relax ħafna, nħobb noħroġ ma' sħabi u hekk. U ma tħobb toqgħod id-dar ukoll. Ejwa, ħafna nħobb noqgħod id-dar. Ħafna. Nara l-films, nisma' d-diski. Imma mbagħad nħobb noħroġ darba l-emmulaw. Tmur ħafna tiġi taqta li kurzit? Le. Le. Ma tantx. Ma tantx tmur. Ma tantx. Alright, okay. Inti close ħafna ma' ommok Anna, imma tiġġieldu ħafna fl-istess ħin. Ħafna. Niġġieldu nibdew ngħidu nsabtu hekk imma mbagħad kwarta wara. Jaddilna mal-ewwel. Tiġġieldu però għax għandkom il-karattru simili ħafna. Tnej rasna jibsa. Rasna jibsa tnej li aħna lura. Tħitila ħafna ħwejjex il-mamma. Le, ma tantx dik ma tantx tħobb toħroġ. Ma tantx tħobb toħroġ. Meta jkollna xi tiġ tal-familja jew hekk ejwa. Hekk tisturdini. All right. Inti ma tibża minn xejn, però l-iktar li tibża mbagħad minn affarijiet, m'hemmx affarijiet jien naf bir-dinja li tibża minnu, imma l-iktar li tibża mill-mewt għaliex tibża li jitfnuk ħaj. Dik nibża minnha. U għatajt il-familja biex jiċċekkjaw sew. Ej, bil-fors, irridu jiċċekkjaw sew. Dik l-ikbar biża għandi. Li jaħsbuni mejjed, jitfnuni, nqum u nkun ġottebut. Ma nkunx nista' noħroġ. Daqsxejn klastrofobja fil-verità. Ħafna. Li jiena nkan kun ximkien magħluq ġo post żgħir ukoll niddejjaq. Ma dik l-ikbar biża li għandi. All right. Tippreferi persuna demanding, jiġifieri li tiġi u tgħidlek irrid hekk u speċi ta' tkun trid eżatt hekk, jew tippreferi persuna li tgħidlek isma' dal-kulur u ħalli fidejk? Demanding idejquni. Ma jien inħobb naħdem mal-persuna. Eżempju tgħidli jien joġobni isfar u hekk, imma mbagħad naqdu kollox flimkien x'joġobha hix, joġobni jiena. Biex joħroġ isu teamwork. Eżatt, teamwork. Il-mużika taspirak ħafna, ġifri inti naf li meta tkun qed tħid bil-mużika kważi full on. Dejjem, jiena nkarieqet ukoll id-diski għaddejjin. Minn filgħodu il-ħin kollu. Mingħajr il-mużika ma noqgħodx. Nkun irid il-mużika ħdejja u d-diski li naf jien biex noqgħod ngħid magħhom. Toqgħod kanta magħhom. Ejja, żgur. Tajjeb. Ġieli għamilt libsa li m'għoġbitekx lilek? Iva. Hija mhux waħda. Imma daw meta eżempju għadek kif insemmu demanding, ta' jiġi xi ħadd fehmt jgħidlek jiena rrid hekk u hekk. Mhix xi ħaġa tiegħek, mhix xi ħaġa li ivvintajta inti. Fimt allura tipo tagħmilha ġast biex tikkuntenta lilhom, fil-verità inti ma tkunx kuntent biha, ma tikkuntenta lin-nies imbagħad. Biex hekk, l-imħabba. Kif inti fl-imħabba? All right. Tajjeb. Hekk. Tajjeb. U ma meta tajt tajjeb jien naf hemm xi ħadd. Le hemm xi ħadd. Hemm xi ħadd. U isek bħala persuna romantika, inti jew skont, xi kultant mhux daqshekk romantiku, ma ġieli jiġu niġranet inkun ħafna. Nkun naqa' romantiku żejjed, ma naf li jiġi f'moħħi dak il-ħin imma nkun l-iktar ħaġa romantika li għamilt għajdilna Gaetano. Nisperaw li tista' semmija wara l-offsenar. Ħaġa romantika li għamilt. Morna konsert, surprise. Lallu, tajjeb. Ilu ta'. All right. Għamilt sorpriża u mortu kunċert. Eżatt. Tal-mużika, mux ta' Maraja. Le, kuhu ta' Maraja kont immur waħdi. Tixtieq, naf li inti fan kbir ta' Maraja Carey, tixtieq li xi darba. Iva u le. Le. Għax probabli tinġħas ħażin qudiema. Għax tant. U minn dejjem kellek din l-ammirazzjoni u l-imħabba. Minn dejjem. Għal Maraja Carey. Il-Fashion Awards, il-show kbir li għamilt reċenti, kif kienet il-preparament ta' dak il-bisi kollha? Għandek sena tipprepara minn xin jispiċċa show, eżempju ta' dis-sena, taqbad taħdem fuq is-sena ta' wara. Fi ħafna xogħol,
Imma mbagħad tifhem li x'kien tara tipo show n-nies u hekk tuħu sodisfazzjon kbir u xullum. Ara kemm għandek il-bisi. Kelli d-darba kelli 20. Imma parti ta' id-darba minni jaf inti kemm għandek il-bisi. Żgur, ta' kull collection għandek kważi bej 20-25 libsa kull collection. Ma b'dawk imbagħad tużomu. U ħafna mill-bisi però jinnarom fis-sens mhux bħal ġekketta jew qalzi tisu ħalli jmur il-moda, però som hemm moda wkoll tal-affarijiet eleganti, imma uħut mill-bisi som jibqgħu moda minn sena l-oħra. Eżatt, jien iktar milli naħdem eżempju fuq casual u affarijiet jien inħobb ħafna stage. Li jibqgħu moda però minn sena l-oħra pożittiva jew negattiva? Ifhimni pożittiva u għax jekk għandek libsa tista' terġa' tużaħħa. Imma ma tneġgħux jagħmlu libsa oħra. Terġa' tingħara f'kulħadd jarafa kulħadd li hija l-istess libsa. Fiha l-drawback tagħha wkoll. Mhux hekk. All right, ikollok tgħidli l-isbaħ mument f'ħajtek u l-iktar mument diffiċli. L-isbaħ mument f'ħajti għandi tnej. Meta 2015 erbaħt il-Fashion Awards, kont ma' New Designers u ħatta New Designer. U meta rebħet Claudia, għaw Malta. Bil-libsa tiegħek. Ma xkonnina naħdmu ħafna għalija, tipo dak il-ħin tħoss is-sodisfazzjon. Naħseb l-iktar mument diffiċli, meta mit id-dadi u meta mit id-siju. ċaħġa li. Għalija kienet diffiċli ħafna. Mhux hekk. Mela, irrispondejt il-mistoqsijiet kollha, kelli iktar hemm mistoqsijiet, imma li saqsejtek kollox irrispondi. Ġifieri grazzi lill-Arom għandek l-ikla. Tajjeb, irbaħt il-logħba, l-ikla tajba, grazzi l-Aroma Restorant ukoll ta' dan ir-regal. Jien nixtieq nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervista tal-li sibtilħi naf li tkun impenjat ħafna speċjalment is-sibtijiet. Tlibbes in-nies u x'naf jien ġifieri naf li kienet diffiċli biex insibu ma l-aqwa li għamilniha. Nawguralek kemm fil-karriera tiegħek u anke fil-ħajja personali u fl-imħabba la darba sirna nafu li wkoll hemm xi ħadd fil-ħajja ta' Gaetano, lilkom ngħidilkom biex tibqgħu magħna għaliex hemm iktar intervisti waqt sibtek tal-lum fosthom ħaniltaqgħu ma' Marija La Barocca u ma' żewġ titfal tagħha. Marija tkellimna rigward proġett illi ilu għaddej għal dawn l-aħħar snin, xhur tista' tgħid fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex ma' tfal bl-isem ta' Bravissimi u ħalli nawru daqsxejn dal-proġett x'inhu ħanitkellmu wkoll ma' tfal tagħha kif jgħinu lil ommhom fix-xogħol tad-dar u fi Bravissimi. Ġifieri dan ħafna aktar waqt sibtek tal-lum kif ukoll sibtek fis-supermarket terġa' tkun magħkom illum. Ibqgħu magħna.